nselmulkom u nistidnukom għal program tal-Front Matin il-Umu u tas-CNI. Me għandi sieħbi Sami Mejla, il-Chairman tal-Front. Fil-bidu ta' Wissu, meta toqrob il-festa tas-Salvatur, naħsbu aktar minn qabel dwar il-Perit Mintoff. L-ikbar statista li qatt kellu pajjiżna u l-aqwa mexxej politiku li qatt kellu il-poplu Malti. Hemm ħafna x'idejt dwar Mintoff, imma llum sieħbi se jitkellem dwar aspett partikolari tal-politika tiegħu. U mal-ewwel se nagħti il-kelma lil sieħbi, però qabel nixtieq ngħid. Punt wieħed biss. Illi Mintoff dejjem insista li l-poplu Malti għalkemm żgħir fil-att m'għandu xejn anqas mill-popli kbar dik li ħila tal-moħħ u fis-ħila tas-snajja tal-id. Dejjem insista fuq da. U l-ħidma tiegħu u l-frott tagħha huma prova ta' dan it-twemmin sod tal-Perit Mintoff. Imma ħanħalli l-kelma lil sieħbi. Eżattament, Dott. Fil-fatt l-lajta ewlenija tal-Perit Mintoff tul il-karriera politika tiegħu dejjem kienet Malta l-ewwel u qabel kollox. Illi turi wkoll illi kif qed inti il-poplu Malti mhu inqas minn ħadd. Hemm ħafna xi tgħid dwar il-Perit Mintoff kif din għall-politika ta' Malta l-ewwel u qabel kollox mexxiha tul ħajtu. Allura għallum ħanitkellem biss fuq aspett wieħed minn din għall-politika. L-aspett kummerċjali bejn Malta u pajjiżi oħra. Meta il-Partit Nazzjonalista, il-Gvern Nazzjonalista ta' Fenek Adami kien qiegħed jinnegozja ftehim mal-Unjoni Ewropea, il-Perit Mintoff kien ippropona illi biex isir ftehim waħda mill-kondizzjonijiet, minn numru ta' kondizzjonijiet għandha tkun illi Malta tibqa' ħilsa li tagħmel ftehim għar-rasa kummerċjali ma' pajjiżi oħrajn. Meta ngħidu kummerċjali anke politiku, għax il-kummerċ jiżżewweġ mal-politika wkoll. U Mintoff ġab l-argument illi Malta kienet l-ewwel pajjiż fl-Ewropa tal-Punent illi rnexxiela tagħmel ftehim kummerċjali maċ-Ċina, pereżempju. Allura Mintoff argumenta li m'għandna bżonn il-ħadd imexxina u jurina kif għandna nagħmluhom dal-ftehim. Allura jekk ħanidħlu fl-Ewropa m'għandniex innaqsu minn dina l-abbilta tagħna u għandna nitolbu anzi garanzija li l-ftehim ikun b'dal mod. Naturalment il-Gvern Nazzjonalista ma tax każ ta' din laqqas biss staqsa l-Ewropa jekk jaċċettawhiex din, għax forsi kienu jaċċettawha. Għaż biss staqsa. U llum qegħdin fl-Ewropa b'mod illi l-kbarat li ma nażluhomx aħna tal-Ewropa jiddeċiedu fuq trade deals ma' pajjiżi oħrajn u Malta tiġi mdaħla f'dawn it-trade deals. U l-poplu Malti jisma' mill-aħbarijiet illi daħal fit-trade deals. Saqar minn hekk illum it-trade deals li qed idaħħluna fihom il-kbarat tal-Ewropa huma magħmulin b'mod illi il-profitti tal-korporazzjoni kbar jissuperaw għal kollox l-interessi tal-popli tal-istess Unjoni Ewropea. Għaliex? Ħalli nieħdu eżempju wieħed biex nibdew. Illum Malta qiegħda fit-trade deal mal-Kanada. Il-kbarat tal-Ewropa daħlu l-Unjoni Ewropea kollha inkluż lil Malta f'Settembru ta' sentejn ilu dan.
il-poplu Malta ma kellu ebda deċiżjoni f'din, u biex naħħu id-dazzi bejn Malta u l-Kanada. Bid-dazzi xorta kien isiru kummerċ, imma għamlu hekk. Mistax ġara, x'fih dal-ftehim li daħluna fih? U li huwa kontra l-interessi tal-popli Malti u tal-popli l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea. L-ewwel nett dan għal-ftehim li Malta qiegħda fih mal-Kanada jinkludi illi il-gvernijiet tal-pajjiżi tal-Ewropa inkluż Malta ma jistax jagħmlu liġijiet illi b'xi mod inaqsu il-profitti tal-korporazzjonijiet kbar privati. Ġifieri jekk jollu l-paga minima, jekk jagħmlu restrizzjonijiet fuq fejn avjena, it-tipjib, pereżempju, daw jistgħu il-korporazzjonijiet kbar isuhom bħala li qed itelfulhom il-profitti u jieħdu passi kontra l-gvern Malti u l-gvernijiet oħrajn. Fl-istess ftehim però hemm miktub illi l-gvern Malti ma jistax jieħu passi kontra l-korporazzjonijiet jekk jagħmlu xi ħaġa illi tolqot ħażin lill-poplu Malti, ara daqsxejn x'differenza minn kif kien jaħdem Mintoff. Għar minn hekk imbagħad jekk korporazzjoni privata jgħidilha illi l-gvern għamel xi liġi li laqtel għall profitti, allura tista' teħdu l-qorti u mhux il-qorti ta' Malta jew il-qorti ta' xi pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea. Imma avventaw qrati privati daw illi jaħdmu b'mod sigriet, ikun hemm numru ta' avukati mhux pubbliċi, mhux bħal m'għandek il-qorti qrati fl-Ewropa kollha inkluż Malta, meta jkun hemm proċess, il-pubbliku jista' jmuru jisma'. U l-medja anke tgħaddi l-kummenti tagħha u l-opinjonijiet tagħha. Da sigriet ikun, da privat, ma jagħti randi kont il-ħadd u d-deċiżjoni finali tiegħu ma tistax tappella. Ġifieri dana meta qed ngħidu hekk juri kemm qegħdin ħażin u kemm konna ħjar fi żmien Mintoff meta Malta kienet ħielsa li tagħmel it-trades li jidirlu il-gvern, ma mhux li jidirlu Mintoff biss, ikun hawn min ikun fil-gvern min jagħżel il-poplu Malti jkun jista' jagħmel it-trades hu. Ftit ilu f'Ġunju li għadda, xahar ilu, il-kbarat tal-Unjoni Ewropea daħlu lil Malta fit-trade li ieħor mal-Brażil, l-Urugwaj, il-Paragwaj u xi pajjiżi oħrajn ta' South America. L-istess dal-poplu Malti jisma' bihom mill-aħbarijiet għax da mhux se jiddiskutuhom fil-Parlament hawn Malta, aħna l-Parlament tagħna qiegħed hemm qisu biex jgħid jesser għal kollox mill-Ewropa. Issa dan id-deal, dat trade deal, tant huwa kontra l-interessi tal-popli wkoll tal-Ewropa, illi bħalissa fil-preżent fi Franza tgħid tal-protesti kontra tiegħu, speċjalment mis-settur tal-agrikoltura. Għaliex dana se jneħħi ħafna mid-dazzi, ħajneħħi l-biċċa kbira tad-dazzi, peress li se jneħħi ħafna mid-dazzi se jiffavorixxi lill-agrikoltura fl-Amerika Latina fuq l-agrikoltura tal-Ewropa u naturalment dan huwa kontra l-interessi tal-bdiewa fl-Ewropa. Barra minn hekk se jkun ta' garanzija dan illi ħafna mill-foresta tal-Amazon se tkompli tiġi meqruda għaliex il-prodotti bħal mas-soja, eccetera, ħajġu iktar faċli biex jiġu esportati lejn l-Ewropa u allura żgur li ħajkun hemm iktar destruzzjoni tal-Amazon. Da qed jgħidu is-soċjalisti fl-Ewropa li huma ħafna kontra soċjalisti fl-Ewropa, mhux is-soċjalisti ta' pass, is-soċjalisti ta' vera, il-European United Left, huma all out kontra tiegħu dal-ftehim illi l-Unjoni Ewropea daħlet il-Malta u l-kumplament tal-Ewropa fih. Sa barra minn hekk, il-Brażil, il-gvern ġdid li kien li hemm ta' Bolsonaro għadu kif introduċa 200 pestiċidja ġodda.
ma kienux jintużaw fil-Brażil. Li 30 minnhom huma bbanjati mill-World Health Organization. Allura da kollu x'ifisser? Ifisser li għall-gbarat tal-Unjoni Ewropea il-profitti l-ewwel u l-interessi tal-poplu it-tieni, it-tielet, ir-raba' l-ewwel il-profitti tal-korporazzjonijiet u mbagħad xejn iktar minn dan. Allura da juri kemm imxejna ħafna lura minn dak illi qal Mintoff. Xi ħaġa oħra fuq trade deals illi dejma jgħiduwiex l-gvern l-oppożizzjoni u ħadd li bħalissa Malta uffiċjalment Malta llum uffiċjalment qiegħda fit-trade war mal-Istati Uniti tal-Amerika. Għaliex għax il-mod kif imxiet l-Unjoni Ewropea u l-mod kif imxiet l-Istati Uniti mingħajr ma Malta għandha l-ixkel influenza fuq u dal-proċess, issa bħalissa qegħdin fit-trade war bej l-Amerika u l-Unjoni Ewropea. Malta qiegħda f'din it-trade war. Illi mingħajr il-Parlament Malti ma ddeċida xejn, mingħajr ma l-poplu Malti ddeċida xejn. Ara fiex qegħdin illum u kemm Mintoff tinqed jara bil-qudiem u kemm kien profeta meta insista illi biex nidħlu fl-Ewropa, biex ikollna ftehim mal-Ewropa, waħda mill-kondizzjoni, minn numru ta' kondizzjonijiet għandha tkun din. Bħalissa anke fir-relazzjonijiet mar-Renju Unit, ma qasna fuq qegħdin fuq it-trade. U nistgħu għada niġu f'sitwazzjoni fejn Malta wkoll tkun fi gwerra kummerċjali mal-Ingilterra mingħajr ma l-poplu Malti jkun iddeċida xejn mingħajr ma jrid. Da kollu xuri. Da kollu li kieku il-Gvern Nazzjonalista meta kien qed jinnegozja mal-Unjoni Ewropea aċċetta l-proposta ta' Mintoff illi Malta biex tagħmel ftehim mal-Ewropa irid ikollha garanzija li tibqa' ħielsa kif tagħmel commercial deals u deals oħra ma' pajjiżi oħra barra mill-Unjoni Ewropea. Li kieku fejn Kadami u l-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien aċċetta din l-proposta ta' Mintoff u ġġielet għalih ġġielet. Konna għadna barra, kellna l-leverage kollu li nistgħu nitolbu għadin kellha ngħidulhom ma nidħlu xejn u ma nagħmlu l-ebda ftehim. Issa kieku kellna din għall-garanzija, kieku llum aħna la għandna din problema mal-Kanada fuq l-Investor State Dispute Mechanism, da li semmejt tal-rati privati. Jekk il-gvern jgħaddi xi liġi li tnaqqas il-profitti. La ħankunu kompliċi fit-tkissir tal-agrikoltura fl-Ewropa u fit-tkissir tal-Amazonja fil-Brażil kif issa daħluna f'dan il-ftehim mal-Brażil u ma' pajjiżi tas-South America. La aħna kieku bħalissa kieku sar kif qal Mintoff, illum Malta mhix qiegħda fit-trade war mal-Istati Uniti kif fil-fattija. U laqqas għandna il-problemi kieku li jista' jkun li diġà hemm u li jista' jikbru għal ħares qatt mal-Ingilterra. Da juri allura meta qed ngħidu da kollu. L-ewwel nett juri kemm Mintoff kien jara bil-quddiem kien profeta. Kolla, ma kienx qed iparla bla doċċ meta insista li għandna nitolbu għad il-garanzija. Illum ġejna fi kliemu, fi kliem Mintoff. Fuq ħafna affarijiet imma fuq illum qed nitkellmu fuq it-trade deals iktar minn kollox. Juri wkoll kemm vera Mintoff l-għajta ta' Malta l-ewwel u qabel kollox ma kienx għajta fierħa imma kien għajta li vera hemmen fiha u li għexa. Huwa fatt magħruf imma forsi ftit u min jaf kemm insista Mintoff fuq il-kwistjoni ta' trade deals meta kien qed isir in-negozjar mal-Unjoni Ewropea u ftit jirrealizzaw kemm kellu viżjoni bil-qudiem u kemm ġejna fi kliemu anki fuq il-kwistjoni tal-kummerċ. Da kollu juri wkoll kemm min nazzjonaliżmu tal-Perit Mintoff kien ħafna iktar ġenwin u safi minn nazzjonaliżmu tal-Partit Nazzjonalista, ironikament, jekk hemm xi ħaġa li tidher ċara fl-istorja hija li għalkemm il-Partit Nazzjonalista
jistieħ nazzjonalista blenna kbira, imma laqqas blenna żgħira ma kien nazzjonalista meta tara fiex ġejna llum mal-Unjoni Ewropea u kemm il-nazzjonaliżmu tal-Perit Mintoff kif kien ħafna iktar safi u ġenwin minn dak tal-Partit Nazzjonalista. Da kollu però juri wkoll. Illi huwa żball kbir tal-Gvern Laburista llum illi ma jerġax jipprova jakkosta għal Malta dak il rid Mintoff. U dak li ngħidu aħna għaliex ngħidu hawnhekk il-ftehim għandu jinbidel inkella noħorġu mill-Ewropa. U kif għandu jinbidel, kif qal il-Perit Mintoff, il-neutralità u dan kollu. Ma waħda minnhom hija preċiżament din. Il-ftehim mal-Ewropa biex ikun vera tajjeb għal Malta u jkun tajjeb għall Ewropa wkoll, qed ikollu fost kollox din il-kondizzjoni, din il-garanzija illi Malta tkun ħielsa illi tagħmel trades ma' pajjiżi oħrajn għar-rasa apparti mill-Unjoni Ewropea. Dan ngħidu aħna bħala Front Maltin inqumu, qalu Mintoff. Mhux qed ngħidu aħna qed nivvintawh Mintoff anki wara li Malta in-nazzjonisti daħluha permezz ta' referendum fl-Unjoni Ewropea, Mintoff baqa' jinsisti u għalhekk waqfu l-Front Maltin inqumu u li aħna nkomplu fuq il-pasti tiegħu, illi l-ftehim għandu jinbidel. Waħda mill-kundizzjoni hija preċiżament din illi Malta għandha tkun ħielsa li tagħmel it-traders għar-rasa u mhux niġu imponuti minn tmexxija minn Brussels mhumiex eletti biex imexxu l-Unjoni Ewropea u jdaħluna fi trade war mal-Amerika, nistgħu nidħlu fi trade war mal-Ingilterra u daw l-affarijiet ħażina kollha li semmejna. Sa dan li qed jitkellem fuq sieħbi ġara seħ 16 sena ilu fit-2003, jiġifieri fis-sena meta l-poplu kellu jiddeċiedi jekk jaċċettax il-ftehim għall-Unjoni Ewropea. Għaddew 16 sena u xorta din il-politika hija tajba għal pajjiż u illum hemm pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea illi qed jinsisti fuq dan id-dritt ir-Renju Unit. Fin-negozjati mal-Unjoni Ewropea qiegħed jinsisti illi ikollu dan id-dritt illi jagħmel ftehim kummerċjali ma' min il-pajjiż irid. Xorta waħda jekk jibqa' fil-ftehim ta' kummerċ ħieles mal-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea ma tridx tħalli ir-Renju Unit illi jkollu ftehim ħieles mal-Unjoni Ewropea u fl-istess ħin ikollu id-dritt kif rid il-Perit Mintoff għal pajjiżna li jista' jinnegozja ftehim kummerċjali ma' pajjiżi oħra barra l-Unjoni Ewropea kif jidhirlu hu. Illum biex pajjiż tal-Unjoni Ewropea jagħmel xi ftehim kummerċjali ma' pajjiż ieħor barra l-Unjoni Ewropea, trid taqbel ma' dak il-ftehim l-Unjoni Ewropea. Inkella pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea ma jistax jagħmel dak il-ftehim. Issa Mintoff u da qed ngħiduh għaliex Mintoff issa m'għadux magħna. Nistgħu ngħidu nofs il-popolazzjoni Maltija, l-ġenerazzjonijiet kollha li ġew wara l-1984, ġifieri l-aħħar sena li mexxa il-pajjiż Mintoff, ma jafux x'kienet il-politika ta' tmexxija tal-Perit Mintoff u għalha tajjeb illi dak li hu tajjeb f'dik il-politika inkomplu nfakkruh lill-poplu Malti, speċjalment lil dawk il-ġenerazzjonijiet li ma jafux bih għaliex ġew wara. Mintoff insista kif qed fil-bidu illi il-pajjiżna, il-poplu tagħna mhux xejn inqas mill-popli ta' pajjiżi kbar.
minkejja iċ-ċokontana. U dan u rieħ fil-ħidma tiegħu u fil-frott li kiseb għal pajjiżna. Sieħbi semma u għamel tajjeb il-ftehim li Mintoff għamel maċ-Ċina. Dana kien fl-1972. Ftit ta' ġranet wara li kien għamel ftehim kbir ieħor nistgħu ngħidu kummerċjali mar-Renju Unit. Għaliex? Għax meta il-Perit Mintoff bħala Prim Ministru ta' pajjiżna ifferma il-ftehim il-ġdid mar-Renju Unit tal-aħħar ta' Marzu 1972, sena wara li il-Partit Laburista kien reba l-elezzjoni tal-71, dak il-ftehim kien fis-sens illi l-Renju Unit għal 7 snin irid iħallas bħala kera tal-użu tal-faċilitajiet li baqalu f'pajjiżna dawk is-7 snin mhux inqas minn 14 miljun liri ta' dak iż-żmien. 14 miljun. Dal-ftehim kien ifisser illi pajjiżna kien se jirċievi renta ta' 14 miljun fis-sena. Issa biex il-poplu Malti jkun jaf jista' jaħseb kemm kien kbir dak il-ftehim li għamel Perit Mintoff fil-1972, wieħed bil-fors iqabblu mal-ftehim li kien illa Malta li kien sar mill-Gvern Nazzjonalista ta' Borċ Olivier għal snin ta' qabel. Dal-ftehim ta' Borċ Olivier kien illi fil-1964 meta fil-fatt ħadna il-biċċa indipendenza ta' pajjiżna u ngħid għaliex biċċa iktar il-qudiem. Imma fil-1964 hemmhekk kien ftehim ta' 50 miljun li l-parti kbira kienet mhux qotja imma self. Matul 10 snin Perit Mintoff assolutament ma rridx jaf bis-self imma rrid li r-Renju Unit iħallas direttament biex ikun jista' jkompli juża il-faċilitajiet f'pajjiżna. U jintrabat il-Renju Unit illi dan jista' jagħmlu sa 7 snin u wara 7 snin irid ikun telaq il-faċilitajiet kollha li kellu f'pajjiżna u jħalli il-pajjiżna kompletament. U hekk seħħ fil-fatt meta fl-aħħar ta' Marzu tal-1979 fil-fatt telqu l-aħħar soldati u baħrin Ingliżi minn pajjiżna. Issa wara li għamel dak il-ftehim il-Perit Mintoff bħala Prim Ministru ta' Malta mar direttament mir-Renju Unit għaċ-Ċina. Sorpriża kbira għad-dinja kollha, mhux biss għall-Gvern tar-Renju Unit, imma d-dinja kollha. Għaliex? Għaliex dak iż-żmien ebda pajjiż fl-Ewropa ma kellu kuntatt mal-Gvern taċ-Ċina. Il-pajjiżi tal-Ewropa dak iż-żmien u numru ta' snin wara żammew ir-relazzjonijiet tagħhom mal-Gvern ta' Taiwan, il-Gvern Nazzjonalista fl-iżola ta' Taiwan, fil-Gżira ta' Taiwan. U m'għamlux ftehim mal-Gvern taċ-Ċina li kien dak iż-żmien ta' Mao Zedong u Zhou Enlai, jiġifieri l-Gvern Komunista taċ-Ċina. Mintoff ra il-qudiem qabel kull statista Ewropew ieħor. Jiġifieri ebda
mustaċċun politiku fl-Ewropa maral qoddim ta' skebra il-Perit Mintov dak iż-żmien fil-1972 u kien l-ewwel wieħed mill-Ewropa kollha illi mar fiċ-Ċina u għamel trattat ta' ftehim maċ-Ċina fil-1972. Ftit xhur wara li kien ikkonkluda il-ftehim mar-Renju Unit. U xahar biss wara li fiċ-Ċina kien mar għall-ewwel darba il-President Amerikan dak iż-żmien Nixon. U fil-fatt, Perit Mintov insista illi il-gvern taċ-Ċina kien komunista viva, kellu fil-fatt jingħata il-sit, il-siġġu fil-Nazzjoni Uniti, fil-Security Council, fej hemm fil-Security Council 5 siġġijiet li huma riservati għal pajjiżi li kienu fi gwerra kontra il-Nazisti u l-Faxxisti u l-Ġapponiżi fit-tieni gwerra dinjija. Flimkien ġifieri mal-Stati Uniti, ir-Renju Unit, Franza u ir-Russja u ċ-Ċina. Iċ-Ċina kellha dritti u dak is-sit li hija baqgħet imċaħda minnu għal numru ta' snin biex il-United Nations aċċettaw li l-gvern taċ-Ċina ikun il-gvern tal-mainland Ċina, ġifieri Ċina tal-kontinent u mhux tal-gżira ta' Taiwan. Issa Mintov ma waqafx hemm, imma ma' kull pajjiż li kellna relazzjonijiet magħhom insista li konna trattati u ftehim ta' negozjat anke ma jkun trattat. Biss, per eżempju, biex insemmu mal-Ġermanja fej u kien fortunat għax il-Ġermanja dak iż-żmien kien hemm Brandt, wieħed mill-istilli kbar soċjalisti tad-dinja, Brandt. Fil-Ġermanja wkoll wasal biex jagħmel ftehim ħalli fabbriki Ġermaniżi jiftħu pajjiżna. U tajjeb li l-poplu jiftakar li fil-sebgħinijiet qed nitkellmu ġifieri madwar 50 sena ilu jew iktar. Malta, permezz tal-Perit Mintov, kienet ġibdet lejn pajjiżna mhux inqas minn 40 fabbriki Ġermaniżi li kien ġest kbir biex pajjiżna dak iż-żmien fil-bidu ta' l-industrializzazzjoni ta' pajjiżna, Perit Mintov irnexxielu fil-fatt jiġbed lejn pajjiżna madwar 40 fabbriki Ġermaniżi. Għamel l-istess mbagħad mal-Italja. Naħseb il-poplu, jew nofs il-poplu għadu jiftakar fil-fabużi protokoll finanzjali mal-Italja. Dakka kienu ftehim li ju Perit Mintov irnexxielu jagħmel mal-Italja billi ipperswada lill-Gvern Taljan illi kien fl-interess tal-Italja li Malta tibqa' neutrali u mhux allineata u ma taqax taħt l-influenza tal-pajjiżi tal-Lvant, speċjalment ir-Russja. U biex Malta tkun tista' tagħmel dan, kien importanti li tkun tista' timxi l-qudiem ekonomikament. Allura ipperswada lill-Italja li tagħti kull sena somma ta' flus lil Malta ħalli Malta tkun tista' tixtri prodotti mill-Italja u bekk l-Italja tkun qed tassigura l-għada ekonomika u finanzjarja ta' Malta bħala Malta indipendenti, pajjiż neutrali. U rnexxielu jagħmel dak il-ftehim.
mhux biss, irnexxielu jagħmel ftehim ukoll mal-ġara tagħna il-Libja. Il-ftehim famuż fejn Malta kienet tikseb iż-żejt mill-Libja b'rati preferenzjali, mhux tas-suq, irħas ħafna mis-suq u bekk kien ta' għajnuna kbira għall-ekonomija ta' pajjiżna. Dan kollu qed ngħiduh biex il-poplu jipprova jiftakar il-ġid enormi li jagħmel minnhom fil-qasam tal-kummerċ ta' pajjiżna. Hemm ħafna xi tgħid iktar, il-ħin illum ma jippermettilniex. Nittamaw li jkollna okkażjonijiet oħra fejn nispjegaw il-politika tal-Parit Mintoff favur Malta kemm kienet ta' ġid u kemm għamlet ta' ġid lil pajjiżna. Nirringrazzja l-sieħbi li ħaseb din id-diskussjoni u nirringrazzjakom li għattu tisimgħuna u nappellawkom li tisimgħuna kollha ta' għamiz fid-9 u fakrukom li l-programmi kollu repetizzjoni is-sibt fil-5 ta' wara s-senar. U fakrukom ukoll biex taraw il-website tal-Front ma tinelqumu u tas-CNI. Inselmulkom.